Saqsi, għadda ma taqsam li Għawdex. Għadni ġej mix-xogħol. U residenti Għawdex. Iva. Tista' turini ID jew il-pass please. Din kienet ir-realtà l-ġdida għal dawk kollha li rridu jaqsmu l-fliegu bejn Malta u Għawdex. Millum dak li qegħdin jaqsmu bejn Malta u Għawdex iridu jippreżentaw raġuni valida għalfejn qed jagħmlu dan. Dawn jinkludu residenti Għawċin li jkollhom passa apposta maħruġa mill-Ministeru għal Għawdex, kif ukoll dawk li jaħdmu fil-Gżira Għawċija. Minkejja dan, iċ-ċirkewwa xorta kien hemm min ittanta xortieħ li jmur lejn il-Gżira ta' Tletoljiet anke jekk ma kellux raġuni valida. Waqqafna anzjan sejjer fejn ħutu Għawdex u ħutu għandhom iż-żmien u għadnilu ġib rispett il-ħutek u tmurx. U waqqafna tfajla oħra sejra fejn ħbib ta' Għawdex u għadnila mhux il-moment li taqsam u marret lura. Ir-restrizzjonijiet il-ġodda jsegwu miżuri ta' sigurtà li ddaħħlu mill-Go Channel fl-aħħar ġimgħat bħat teħid tat-temperatura. L-uffiċjal tas-sigurtà spjega li f'każijiet partikolari jissejħu l-awtoritajiet. Jċemplu lil-111 in-nurses li jkun hawn u jieħdu l-azzjoni huma. Il-miżuri l-ġodda jaffettwaw kemm min qed jivvjaġġa bil-karozza kif ukoll dawk li jitilgħu mid-terminals fiċ-ċirkewwa jew fl-imġar. L-istess proċedura ssir ġewwa fejn il-passiġġieri jkunu ċċekkjati għat-temperatura u jkun aċċertat li dawn il-persuni jkunu jistgħu jaqsmu l-fliegu. Intant sakemm domna fuq il-post, l-andament kien wieħed kalm u mexxej bis-sewwieqa tal-karozzi kif ukoll il-passiġġiera u persuni oħra il-koll jikkoperaw f'dan iż-żmien partikolari. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.